Mela nilqgħu għat-tieni dibattitu magħna lil Dr. Alfred Sant u lil David Casa. Ħanibdew mill-ewwel Dr. Sant. Dal-aħħar inti f'diskors li kont qed tagħmel irridu nużaw u nimxu b'sinna l sinna għajn għal għajn. U Mahatma Gandhi kien qal kieku nagħmlu hekk nispiċċaw kollha għamjin omja bla snin. Ma taħsibx li da mhux diskors li għandek tuża llum il-ġurnata? Il-Bibbja għalitu. Il-Bibbja għalitu. U meta nħarsu lejn x'ġara fil-Parlament Ewropew dal-aħħar 4 snin, ħankun ċar miegħek. Tajjeb, nitkellem mod skiet issa. Tqażist. Maltin jattakaw lil Maltin. Maltin jiddefendu lil Maltin, joħorġu kontra l-Maltin. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk dal-pajjiż. Il-Parlament Ewropew għandu bżonn deputati illi jkunu hemm biex jiddefendu l-interessi ta' Malta. Ta' Malta l-ewwel u qabel kollox. Dak li għandna bżonn. U f'dal każ, aħna tal-Partit Laburista nidobru daqshekk żmien. Meta jkun hemm interess Malti, ipoġġih il-qudiem gvern Laburista, ipoġġih il-qudiem gvern nazzjonalista, morna biex niddefendu l-interess Malti. Jiena lest illi jekk David Casa jagħtina garanzija hawnhekk, jekk jagħtina garanzija hawnhekk, wara li jispiċċaw dawn l-elezzjonijiet, se jkun hemm xi ħaġa importanti li se tiġri, Malta se tippreżenta l-kandidat tagħha għall-Kummissarju Ewropew. Jekk David Casa iwedna illum solennement li hu u l-partit tiegħu jiddefendu u jħarsu lil Malti illi jiġi nominat bħala Kummissarju Ewropew. Jekk hu jiddefendihom, jekk hu jħarsu, jekk hu jagħtih l-appoġġ tiegħu, mhux kif għamel lil Leo Brinkat, mela le ma jkollniex għalfejn għajn għal għajn u sinna l sinna. Lest jagħmel hekk? Lest jagħtina dik il-garanzija. Lest jagħtina dik il-garanzija. Okay. Mela, David, inti dal-aħħar qed illi jekk Joseph Muscat ikun se jkollu xi karika importanti fl-Unjoni Ewropea, inti tkun il-persuna wieħed minn nies għalmenu illi twaqqafha. Ma taħsibx li hija xi ħaġa negattiva u li ikonna Malti. Anke l-Malta tajjeb nibdew minn hemm. Ikonna Malti. Illi jkollu pożizzjoni importanti, forsi l-iktar waħda importanti fl-Unjoni Ewropea. Kif tiġi inti u twaqqafha? L-ewwel nett Peppi, inti taf li Joseph Muscat mhuwiex Malta. Illi Konrad Huwa Malti, mhux Malta. Mhuwiex Malta. Illi Konrad Mitsotakis Kembri mhumiex Malta. Inti darba kont tipprova f'dal pajjiż tiddefendi dak li jusew, tiddefendi d-demokrazija u taf x'kienu għamlulek. Jiena nistaqsi di Peppi. Prim Ministru li għadu kemm jerbaħ elezzjoni wara oħra b'maġġoranzi kbar. Ilu 5 snin Prim Ministru. X'inhi dir raġuni li jrid jaħrab minn Malta? Alfred Sant, Dottor Alfred Sant, tilef żewġ okkażjonijiet importanti u rrid jibqa' fil-poter. Għal Joseph Muscat għaliex wara rebħa bħal di irid jaħrab minn Malta. Joseph Muscat irid jaħrab minn Malta llum għax qed jibża minn għada u għandu għalfejn jibża. Għandu għalfejn jibża. Jiena Peppi ġejt elett fil-Parlament Ewropew biex niddefendi lill-poplu Malti u Awċi, biex niddefendi lil pajjiżi kontra l-korruzzjoni, biex niddefendi id-demokrazija f'pajjiżi, biex niddefendi is-sewwa. Alfred Sant ma ċċaqlaqx darba fl-istorja ta' 5 snin biex jiddefendi d-demokrazija f'pajjiżna. Jien konvint illi hekk ħajkompli jagħmel u ħajerġa' jsib lili li nagħmel ħilti kollha biex naħdem kontra l-korrotti u kontra l-ħallelin. Reazzjoni tiegħek, irrispondi. Dr. Sant. David Casa se jsiba diffiċli ħafna biex jagħmel dal-qed jgħid għax ħbiebu fil-Parlament Ewropew qed jiġu akkużati b'tanġenti b'korruzzjoni. Bħal pereżempju Lara Comi. Lara Comi ħabiba kbira tiegħu, appoġġatu, tagħtu endorsement ta' Forza Italja, tinsab bħalissa akkużata bit-tanġenti. Kif jista' jkun
kredibbli David Kaza meta il-ħbib tiegħu fil-Parlament Ewropew huma korrotti huma wkoll. U akkużati bil-korruzzjoni. Lara Comi, ħabiba kbira tiegħu. Tirrispondi? Matteo Renzi, il-ħabib ta' Joseph Muscat, ukoll qed jiġi ddakaċ l-Italja. Imma m'għandniex għalfej immorru l-bot, illum f'pajjiżna Konrad Mizzi u Kix Kembri taħt investigazzjoni kriminali u għadhom madwar il-Prim Ministru. Kriminali. Mela allura ma jużax il-barranin, għax hu ma jħobbx juża l-barranin jgħid is-soltu, juża l-Maltin. Alfred Sant qiegħed jiddefendi tnejn min nies fil-Parlament Ewropew, Konrad Mizzi u Kix Kembri, li llum jinsabu taħt inkjesta għall-investigazzjoni kriminali kontrihom. Mela. Dr. Sant? U l-bniedem li jilaba tal-pur tal-antikorruzzjoni għandu ħabiba tiegħu u qiegħed fuq YouTube jekk jogħġbok ħabiba tiegħu li hija Lara Comi akkużata bit-tangenti. Come on, kunu serji dal-pajjiż, kunu serji. Mela. Kunu serji. Dr. Sant. Smajtek titkellem u kontet titkellem fuq realtà, fuq TVM u għedt illi il-deputati nazzjonalisti votaw favur illi l-Ewropa kollha biex għax nifjegaw ftit l-Ewropa kollha tispiċċa tħallas l-istess kollha l-istess sistemi ta' taxxa. U naturalment di żgur ma taqbilx il-Malta x'aħna għandna ħafna inċentivi. Però tħalli barra ħaġa importanti li din is-soċjalisti sa darba sabek iriduha il-biċċa xogħol. Mhux huma biss. Mhux huma biss, imma huma wkoll. Popolari jriduha wkoll. Eżatt, imma mhux lilek qed insaqsi fuq is-soċjalisti insaqsi kienet. X'kif tirrispondi għalihom? Faċli. Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox. U dak il-każ ma naqblux ma' soċjalisti. Fir-riżoluzzjoni ta' 13 ta' Diċembru 1917 illi għalija votaw il-deputati nazzjonalisti kollha, kien hemm 3 deputati soċjalisti li votaw kontra. Jiena, Miriam Dalli u Marlin Mizzi. Aħna m'għandna l-ebda problema biex fejn ma naqblux għal raġunijiet nazzjonali bas-soċjalisti ma nivotawx magħhom. U inti taħseb li fil-verità se tispiċċa tiġri dil ħaġa? Naħseb li se jkun impressjoni kbira min-naħa tal-Parlament Ewropew biex tinbidel l-affarijiet, biex l-affarijiet jinbidlu. Naħseb li se jkun hemm ċerti stati bħal Franza illi se jinbuttaw biex tinbidel. Naħseb li qed jagħmlu dnub enormi kontra Malta id-deputati nazzjonalisti li appoġġjaw dil ħaġa kif qed jagħmlu. Għax tikber billi votajtu favur ir-riżoluzzjoni ta' 13 Diċembru 2017. Hekk għamiltu. Għandi l-informazzjoni kollha. Kif votaw? Konna aħna 3 laburisti li votajna kontra. U allura tikber il-pressjoni. Tikber il-pressjoni b'ċerti modi u tibqa' tirranka. U dik hija problema kontra l-interess nazzjonali. Għalhekk jiena nħeġġeġ lil Maltin rawġin kollha biex ikkunsidraw kif se jivvotaw din l-elezzjoni Ewropea u jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-kandidati laburisti kollha x'hekk hemm bżonn. Ok, David, mela, intom ivvutajtu favur din ir-riżoluzzjoni. Fl-intir tagħha żgur mhux hekk? Alfred Sant naħseb kien qiegħed wara l-kwinti kif qalli jkun meta votajna. Peppi, jenili 15-il sena fil-Parlament Ewropew u ma jistax nisfidaħ isib li emenda waħda fejn aħna ivvotajna kontra il-sistema ta' taxxa ta' pajjiżna. Però bl-istess kejl tiegħu għax qed qarraq kif qarraq bil-referendum, kif qarraq bil-partnership, bl-istess kejl, daw l-aħħar sentej biss id-delegazzjoni tal-Partit Laburista inkluż u għal 16-il darba ivvotaw favur l-abort. L-istess kejl ta' Dottor Alfred Sant illi jaf kif jagħmel biex jinganna, issa tajtu 16 l-eżempju.
Jekk joġobkom. Tajtu 16 l-eżempju fejn u d-delegazzjoni tiegħu ivvotaw fil-Parlament Ewropew f'sentej biss, mhux 5 snin, f'sentej biss favur l-abort. Jiena lil Dottor Alfred Sant ngħidlu, aħna ninsabu favur it-taxxa kif inhi pajjiżna, ħaniqpaw naħdmu hekk. Inaqdu magħna u flok tiddefendi l-korrotti ejja ddefendi il-pożizzjoni Maltija. Dottor Alfred Sant jaf ukoll imma qed jinganna li din hija kwistjoni li jbidlu għall-gvernijiet. Mela murajt il-Ministru tal-Finanzi li għandna rieqed Edward Scicluna imur jaqbad lill-Ministri Soċjalisti. Imur jaqbad lill-Ministri Soċjalisti li għandu miegħu Edward Scicluna u flok jgħidilhom u ejja kamon jgħidilhom tmissunniex it-taxxi tagħna għax is-soċjalisti hekk iridu jagħmlu. Reazzjoni tiegħek? Okay. Kompli. Għandi lista tal-votazzjoni li saret fit-13 ta' Diċembru 2017. ċara u tonda min ivvota riżoluzzjoni, min ivvota kontra riżoluzzjoni. Riżoluzzjoni li tagħmel ċar u tont illi trid l-armonizzazzjoni tat-taxxi. Li t-taxxi jinġabu l-istess fl-Ewropa. Li jrid ikun hemm kontroll fuq it-taxxi fl-Ewropa. Id-deputati nazzjonalisti ivvotaw għal din riżoluzzjoni. Id-deputati laburisti ivvotaw kontra. Dawn huma il-fatti Peppi. Ħan nispjegaw, xi tipprova tgħid mela? Fuq din ivvotajtu favur. Aħna ivvotajna kontra kull emenda illi titkellem li għandu ikun hemm tibdil fit-taxxa tagħna. Alfred Sant qed jikdeb isib li l-emenda li jiena votajt favorija. M'għandux, jien tajtomlu r-rapporti, tajtomlu ħajarhom. U m'għandux emenda għax ma teżistix. Okay? Mela, għandek xi reazzjoni? Okay. Bħala rakomi, seħbitu, David Casa qed iqarra. Ivvota favur ir-riżoluzzjoni kif emendata. Favur ir-riżoluzzjoni. Ivvota favur it-taxxi għal kulħadd l-istess. Dik ir-realtà. Okay, mela. Ħanifu għal waqfa qasira niġulu nkomplu tad-dibattitu. Okay, mela, għal dawk li naqdu magħna għandna lil David Casa u lil Alfred Sant hawnhekk. In-nies li qegħdin jarawkom jgħidu mal-Ewropa xi tfisser għalija, x'inhi għalija. Tfisser xi ħaġa n-nies tħossu li qiegħda l-bot u x'qed tagħmlu intom u x'għamiltu intom biex l-Ewropa tkun tan-nies, għamlet xi ħaġa n-nies. Dr. Sant. L-għonet insistenza biex id-deċiżjoni li jittieħdu fl-Ewropa ikunu skont iċ-ċirkostanzi ta' ċittadini. Matul l-aħħar 10 snin fl-Ewropa, kondizzjonijiet soċjali tal-Ewropej marru mill-ħażin għall-ar. Allura u meħtieġ u matul l-aħħar 5 snin kont fost dawk li mbuttaw idejat u proposti biex il-qagħda soċjali taċ-ċittadini Ewropej titjib skont iċ-ċirkostanzi tal-pajjiż tagħhom. U naħseb din hija xi ħaġa li irdu issa nkomplu għaddejjin biha fil-5 snin li ġejjin, għax mhux nħarsu lura biss irridu wkoll nħarsu l-qudiem. Se jiġri fil-5 snin li ġejjin. U l-5 snin li ġejjin għalija żgur se jkunu għall-Ewropa sfida kbira kif se tejjeb il-qagħda soċjali tal-Ewropej kollha skont iċ-ċirkostanzi ta' pajjiżu. Jiena ħdimt verament fil-qasam soċjali u billi kont koordinatur kelli diversi rapporti li għaddew minn taħt idejja, ma naturalment l-iktar importanti kienet id-direttiva l-ewwel Malti fl-istorja ta' Malta fl-Unjoni Ewropea li kien responsabbli minn direttiva dwar il-qasam soċjali. Kif nafu din id-direttiva titkellem dwar dritti ġodda għal ġenituri Maltin u Għawċin u kif ukoll dawk Ewropej, iktar lif għal ħaddiema tagħna biex iqattaw mat-trabi tagħhom, iktar lif għal ħaddiema tagħna biex ikunu jistgħu jindukraw lil ġenituri tagħhom jew lil partner tagħhom, iktar drittijiet għan-nisa li jkunu jistgħu u għandhom id-dritt issa li jitolbu għall-arranġament flessibbli. Allura din id-direttiva hija tajba l-irġiel, tajba n-nisa, tajba l-ġenituri, tajba l-anzjani, tajba għat-trabi u jiena kuntent u kbura ħafna li kont jien illi mexxej din id-direttiva.
U x'inhu allura il-punt prinċipali, l-ixu prinċipali li qed jippreżenta l-partit tagħkom issa? Il-ħtieġa dak kollu li jsir l-ewwel nett ikollna Malta f'qalbna. U allura l-interess Malti jibqa' l-ewwel qabel kollox. U lil minn hekk imbagħad nibnu għal Ewropa soċjali li tiddefendi id-drittijiet taż-żgħażagħ. Bħalissa hemm żgħażagħ fl-Ewropa huma fost l-aktar li huma qiegħda. Il-prekarjat, niġġieldu kontra l-prekarjat u soċjalisti demokratiċi f'pajjiżna qed jiġġieldu bil-kbir kontra l-prekarjat. Hemmhekk irid ikun kontribut essenzjali tagħna. U fuq kollox imbagħad dak li għandu x'jaqsam mal-problema tal-pensjonanti u l-pensjonijiet li rridu nkunu żguri dawk il-pensjonijiet fl-Ewropa daqskemm f'Malta jirriflettu dejjem aħjar iċ-ċirkostanzi ekonomiċi u soċjali taċ-ċittadini anzjani. Dawk huma l-prijoritajiet li se jkunu qed nagħmlu fihom. Inwiġbu lil xulxin. Jiena qed jien Meraviljani jitkellem dan il-mod għax fil-5 snin li għamel fil-Parlament Ewropew ma smajtu qatt jitkellem dan it-ton li qed jitkellem bħalissa. Issa, għalinna li għandu l-Malta f'qalbu, ikollu l-Malta f'qalbu min jiddefendi d-demokrazija. Alfred Sant għandu rekord bħala politiku antidemokratiku. Kif tilef l-elezzjoni tal-1998, Alfred Sant jibba tal-ambasċaturi kollha tad-dinja li għandna f'Malta jgħidilhom li dan huwa gvern illeġittimu. Int antidemokratiku, int irresponsabbli, int traditur u mhux jiena traditur. Iktar, jekk joġobkom, iktar, ikollna referendum, il-poplu joħroġ jivvota kontra l-għażla li rid Dottor Alfred Sant, b'maġġoranza kbira u kol kontra lajt kaxkira hemm. Il-poplu Malti jażel li jidħol membru fl-Unjoni Ewropea u Alfred Sant b'mod irresponsabbli jibgħat il-nies jiċċelebraw għax jgħid il-partner tif rebaħ, irresponsabbli, antidemokratiku. Mela Peppi, meta jiena immur naħdem favur is-servizzi finanzjarji u nagħlqilkom Pilatus Bank. Meta jiena nifriżalkom il-flus li ħadtu bil-korruzzjoni f'17 Black. Meta jiena ktib Dubai biex jingħalqu l-kontijiet. Meta jiena nitlob fil-Parlament Ewropew biex ikonna investigazzjoni verament indipendenti fuq il-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Meta jien nitlob biex ikonna stampa libera f'pajjiżna. Meta jien nitlob biex il-ġudikatura ma jkollix intħil politiku. Meta jiena nitlob biex il-Kummissarju tal-Pulizija ma jkunx pupu f'idejn il-Prim Ministru, jien inkun qed niddefendi liċ-ċittadini Malti li għawċin u mhux lill-korrotti ta' Dottor Alfred Sant. Okay. Risposta tiegħek. Barra minnek, jiena fuq kollox għalfejn għandi nieħu għalija meta Dottor Alfred Sant jgħajjarni traditur. Da għajjar lil Perit Mintoff traditur li jdollu tiegħu support tal-Partit Laburista mela allura ninjora. Ok, Dottor Sant. Reazzjoni tiegħek. Ma riskantax li Dottor Kaza ma semmanix u ma ranix nitkellem fil-Parlament fuq affarijiet soċjali. Kien qed jitħabbeb ma' x'isima l-malara komi l-ħin kollu. Meta kien qed irranġa tangenti, mhux bil-fors. Kien qed jikkonfofa magħha kontra Malta! Meta kien qed jitkellem fuq ir-rule of law kontra Malta, kien qed toħodlu ritratti fil-Parlament Ewropew. Ratu tant seksi li ma ritħodlu ritratti. Come on. Għajnu saftit serjetà f'dal-pajjiż. David Kaza u sħabu il-parlamentari nazzjonalisti u maħatja qudiem il-poplu Malti Wawċi. U maħatja li dal-aħħar snin għadu kemm semma. ċerta glorja minn għalih, vana glorja fil-fatt. Illi kull ħaġa li wieħed jista' jispara fuq Malta li jagħmluha ċerti pajjiżi oħra u ċerti lobbies oħra, ma jagħmilha. Ħaffilhom ix-xogħol, għamilha. Bejnietna jien ikkritikaw. Bejnietna jien akkużaw, jiena kont kap tal-oppożizzjoni għal numru ta' snin. Qatt la jien u la sħabi ma morna barra biex nittikritikaw lil Malta. Qatt ma milniha biex nattakaw lil Malta. U dak huwa tradiment veru. Meta Malti imur u jagħmel hekk kontra Malta. L-ebda deputat, l-ebda pajjiż
Fl-ebda pajjiż tal-Parlament Ewropew ma mar jagħmel kontra pajjiżu. David Kaza u sħabu għamlu għad il-ħaġa. U din hija dan huwa l-punt li rridu nżommu qudiemna. L-elezzjoni għall-Parlament Ewropew li ġejja huwa verdett. U għandu jkun il-verdett tal-poplu Malti Wawċi. X'deputati tridu? Deputati li attakkaw lil Malta? Li jikkritikaw lil Malta? Jew deputati li jħarsu lil Malta? Li interessa Malta? L-ewwel u qabel kollox. Mela, inti fadallek ħin issa biex tikkonkludi ma' David. Jina onestament ma nafx għalfejn jitbaqqa Ok, kollha jalla, biex jirrispondi. Imma naturalment irridu niftakru li Alfred Sant forsi huwa mbaqbaq u rrabjat għaliex m'għandux saħħa fil-grupp tiegħu stess ġol Parlament Ewropew. Ma jisimgħu assolutament ħadd. M'għandu kredibilità ta' xejn. U għalfejn m'għandux kredibilità? Għax qed jiddefendi l-ħażin, għax hawn Malta jgħid li Konrad Mizzi għandu jirreżenja u fil-Parlament Ewropew jiddefendih. U għandu għalfejn jiddefendih, taf għalfejn jiddefendih għax inkella kiex kembri ma jtellawx fil-Parlament Ewropew. Allura għandu bżonn jiddefendih issa. Ara jiena niddefendi biss lill-poplu Malti Wawċi. Et jisirqulhom il-miljuni inqabdu fi skandlu internazzjonali. Il-Panama Papers ma fvintajtu xien huwa skandlu internazzjonali u jmissek tistħi li ġejt illumaw ukoll tiddefendi żewġ korrotti bħal daw. Imissek tistħi. Mela, Dr. Sant, għandek minuta u nofs biex tikkonkludi. U bat se jikkonkludi. Ma nafx minn qed jitbaqba, jekk xien David Kaza, sorry ta'. Għadek hemm smajtu jitbaqba fuq xi ħaġa illi l-ħaġa ċara. Għamel 4 snin ta' fawl. Fawl fuq liħor kontra Malta. Issa li tiddependi ruħu għax jaf illi se jkeċċuh anki nazzjonalisti mhux se jibotawlu. U dik hija l-problema tiegħu. Dik hija l-problema tiegħu. Dik il-problema tiegħu. Kompli għaddej, Dr. Sant. Ikompli? Fadallek. Iva, għara. Ikkonkludi. Biex nagħlaq ġifieri. Għala. Il-problema hija ċara qudiemna bħalissa. Kif se nġibu ruħna fil-Parlament Ewropew bħala rappreżentanti tal-poplu Malti Wawċi. U issa għandna eżempju ta' 4 snin ta' deputati nazzjonalisti li assolutament ma osservawx id-diċenza nazzjonali. Ħadmu kontra Malta. U għadhom qed jaħdmu kontra Malta, qed jurwilna diha kif jitkellem kontra Malta. Nerġa' nistaqsih, lest jagħti l-garanzija illi wara din l-elezzjoni u sħabu għal nomina li jagħmel il-Gvern Malta ta' Kummissarju Ewropew Malti u missa joħorġu kontra din il-karga jew mhumiex se jiddefendu lil Malti quddiem il-Parlament Ewropew. Iva jew le, l-istatina del-garanzija għax hekk li allura iva nerġa' mmur fuq l-istqarrija biblika għajn għal għajn u sinna għal sinna. Mela, nirringrazzjak, Dr. Sant, tikkonkludi int. Għandek. Jiena ħdimt biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. Jiena ħdimt għax nemmen fil-valuri Maltin u dawk Ewropej. Jiena nemmen illi pajjiżna jixraqlu l-aħjar. U għax pajjiżna jixraqlu l-aħjar, hemm bżonn li l-poplu jtuna l-fiduċja biex nitħabtu ħalli jkollna demokrazija b'saħħitha pajjiżna biex ma jkollniex korruzzjoni u biex nagħtu dil-garanzija li jrid nagħti Alfred Sant. Jien garanzija waħda ntih. Jien tallimt minn Edifen Akadami biex niġġieled għas-sewwa. U għax tallimt minn Edifen Akadami nista' nassigurah li s-sewwa jirbaħ żgur. Grazzi. Ħażeb il-ħabi, mela. Ħażeb il-ħabi. Ok, mela. Nirringrazzjakom. Ħażeb il-ħabi. Nirringrazzjakom illi kontu magħna.